Il-kabinet għandu qudiemu abbozza liġi li permezz tiegħu persuna ser tkun tista' ssir taf jekk isieħeb jew is-sieħba tagħha ikunux qatt instabu ħatja ta' vjolenza domestika. Dan ħabru fil-Parlament l-erba' filgħaxija il-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri waqt id-diskussjoni dwar l-estimi tal-Ministeru. Il-Ministru Camilleri qal li dan l-abbozz ta' liġi tressaq ftit tal-jimilu flimkien mas segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg huwa pass ieħor f'kullana ta' deċiżjonijiet li jeħtieġ li l-pajjiż ikompli jieħu dwar il-vjolenza domestika. Kienet parti mill-manifest elettorali tagħna u li għażilna li tkun waħda minn tal-bidu li nimplementaw. U allura permezz ta' dawn l-emendi legali persuna tkun tista' tersaq il qudiem u titlob li tingħata informazzjoni jekk persuna oħra li għandha relazzjoni miegħu jew magħha għax kienet instabet ħatja minn qorti li wetqet vjolenza domestika. Il-Ministru fakkar ukoll li l-Gvern ordna inkjesta indipendenti biex jiġu stabiliti l-fatti kollha brabta mal-vjolenza domestika li kienet għaddejja minnha il-vittma Bernice Cassar. L-inkjesta li se ssir mill-imħallef irtirat Jeffrey Valencia trid tistabbilixxi fost affarijiet oħra dak li seħħ minn kull entità li kellha rwol anke fil-proċess tar-rapporti li kienet tressaq il-vittma u tara kien hemmx nuqqasijiet min-naħa tagħhom f'dan il-proċess kollu. Il-Ministru Camilleri semma wkoll diversi azzjonijiet li ttieħdu biex f'pajjiżna tkompli tiġi indirizzata l-pjaga tal-vjolenza domestika. Fost l-oħrajn semma t-taqsima tal-vjolenza domestika fih dan il-korp tal-Pulizija. Din it-taqsima fiha hemm 33 uffiċjal li jinkludu 5 spetturi li jaħdmu mal-vittmi tal-vjolenza ta' dan it-tip. Kif ġie mwaqqaf dan il-unit, in-numru ta' każijiet rapportati f'pajjiżna żdiedu. Fl-ewwel sena biss kien hemm żieda ta' madwar 25%. It-tieni sena kien hemm żieda oħra ta' madwar 6%. U din is-sena biss sa jekk tara l-numru ta' rapporti sal-aħħar ta' Ottubru diġà huwa aktar minn sena sħiħa fl-2020. U għażiet jgħid li l-obbligu tal-Gvern huwa li jkompli jipprovdi r-riżorsi kollha biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra din il-pjaga tal-vjolenza domestika u dak hu li ser ikompli jagħmel.